15 laqda li jaħdmu favur ħarsin tal-annimali ser jibbenefikaw minn skema b'allokazzjoni ta' 85,000 euro. Dan biex isaħħu ħidmithom favur l-annimali. Din l-iskema għandha lan li tappoġġja li laqdiet fi 3 prioritajiet ewlenin: l-edukazzjoni fuq riċerka u kura tal-annimali, għajnuna finanzjarja l-ispejjeż ta' mediċini u taħriġ dwar servizzi ta' rehoming. Kull għaqda tista' tapplika l-aktar minn priorità waħda. Tista' tibbenefika sa 8,000 euro. Ma TVM News id-direttur tal-Animal Welfare Joseph John Vella sejjaħ dawn il-fondi bħala indispensabbli għal dawk li jmiddu jdejhom għal ħarsien tal-annimali. Ma' żmien iktar qegħdin jikbru n-numru ta' organizzazzjonijiet, però wkoll barra l-organizzazzjonijiet wieħed irid iżomm f'rasu li dawn l-organizzazzjoni taw minnhom jieħdu ħsieb il-feeders illi jaqgħu 2200 skont l-aħħar reġistrazzjoni li kellna, ġifieri jaqgħu saħħa fenomenali ta' nies illi qalbu meda mal-annimali. Fit-tnedija ta' din l-iskema l-Ministru Anton Refalo, Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd, għallu li dan l-investiment huwa xhieda tal-impenn tal-Gvern li jkompli jgħin l-organizzazzjonijiet li jaħdmu għal ġid tal-annimali. Irrikonoxxew l-importanza ta' dawn it-tip ta' skemi sabiex ikomplu jissaħħu inizjattivi favur l-annimali.